Xin jasal ix-xahar ta' frar, inkun fuq xwieq nistenna l-jiem tal-karnival. Dawn huma 5 tiem ta' bluqa. Kull sena nieħu ras ommi biex tixtri kostum ġdid. Il-ħelu tradizzjoni tal-karnival hija l-prinjolata. Il-karnival jibda bil-parata li tfisser ir-rebħa tal-kavallieri fuq it-toroq. Din hija silta minn komponiment ta' student ta' 6 sena li tirrifletti kemm it-tfal għadhom ikunu qed jistennew bil-ħerqa għall-karnival. Kif qed taraw jidħol fl-aqwa tiegħu ir-renju tal-karnival fuq il-fosos tal-Furjana, mijiet ta' Maltin approfittaw mit-temp mill-isbaħ li sa fl-aħħar qed jagħmel fuq il-Gżejjer Maltin f'dan tmiem il-ġimgħa tal-karnival biex iġibu t-tfal tagħhom libsin kull tip ta' kostumi u hawnhekk qed igawdu l-atmosfera mill-isbaħ, l-atmosfera illi llum huwa l-karnival ta' tfal qabel ma kif qed taraw warajja diversi karrijiet huma lesti għal wieħed mill-qofol tal-karnival propju għada wara nofsinhar. Il-karnival ta' tfal din is-sena sar fuq il-fosos tal-Furjana, spikka l-briju, allegrija, kuluri u ferħ li normalment iġib miegħu dan iż-żmien tas-sena fost it-tfal. Sabiħa li jew napprezza l-tfal l-oħrajn jieħdu pjaċir. U da xiex libsa? Jiena libsa ta' Queen of Mambo. These costumes of the Matrix. It used to be a film before. And my dad told me about this costume. What does carnival mean for you? It means a lot to me. Sabiħ li naraħ u li naraħ fjankarlijiet u affarijiet. Transforma l-għawan. Sebastian Vettel. Donkey. U kif jagħmlu d-doggies? Donkey. Kif jagħmlu d-doggies? Wow. Il-programm tal-lum inkluda sfin fl-arena fuq il-fosos tal-Furjana, defilé fit-toroq tal-Belt Valletta bil-parteċipazzjoni tal-karru tar-re tal-karnival. Il-karnival Malti huwa wieħed mill-eqdem fl-Ewropa u jmur lura għas-sena 1527. Din is-sena qed jagħlaq 485 sena. Dawk naqra kbar fl-età jitkellmu dwar tradizzjonijiet u drawwiet marbuta mal-karnival u lillum spiċċaw. Sabiħ, imma qabel kienu jdaħlu xi annimali u hekk ma kienu xkoroħ. Ġurnal sektar għaw kostum mizbih minn qabel, iktar allegrija u iktar nisu. Ma ta' qabel kienu jgħadduna daw fil-Pellini, konna nkunu fil-Bell fil-Kastilja natilaw ġuxitiqa, għadduna l-Pallini, plattini, egżar tal-fidda. Naraw il-kerettuni għaddajjien. bil-warqiet u s-siġar jannu u jitfew il-pellini ġaw iċċajasna ma kienawx hekk. Bidduk bizzaf, jannu, konna nieħdu u niġilu wara l-karattuni. Il-Karnival ta' Malta jkompli l-ħadd bil-Grand Defilé, spettaklu ta' sfin u wirjiet tal-karrijiet. Apparti ċelebrazzjonijiet oħra li jsiru f'lokalitajiet f'Malta, jispikka dak spontanju fin-Nadu Għawdex li jilħaq il-qofol tiegħu is-sibt bil-lejl. Jgħidu xjuq u jgħidu tfal, viva l-jiem tal-karnival.